Anki qabelkom ħalli il-lejl tajjeb, sinjuri, u nilqakom għal xut rek taraw xi ħaġa interessanti? Ibgħatu minn hawnhekk. U jiena għandi ir-riżultati, sinjuri, tal-karnivalu. U x'għandek x'taqsam inti fil-kumitat tal-karnival? Le, mhux tal-karrijiet u sfin u hekk. Jiena iddeċidejt illi nagħmlu kompetizzjoni tagħna. Fatt jiena żort il-karnival tan-Nadur. U jiena taħala għaxa. U irnexxina nażlu 5 li fl-opinjoni tagħna ħaqhom il-premju. Ħanorruhomkom. Dawn il-5 kategoriji, il-5 parteċipanti ħajkunu qegħdin hemmhekk għal votazzjoni tagħkom fuq is-social media tad-dan usal. Xi ħadd ħajkun qed jirbaħ ukoll 2 biljetti biex jiġu jaraw ix-show tagħna. Mhux min libet il-kostum. Min jivvota. Ħajkun qed jirbaħ 2 biljetti biex jiġu jara ix-show tal-aħħar li ħnamlu jiena u Sander għalhekk qabdu idħlu u votaw. Jiena min-naħa tiegħi illum ħanorikom kif tistgħu tagħmlu lira. Euro, insomma, f'da żminijiet li huma daqsxejn ibsin. Mela, ġieli jkollok bżonn tixtri xi ħaġa u ma jkollokx flus. Allura, ma ġara xejn. Illum ħanorikom kif tista' tixtri eżempju xi ħaġa ta' 10 euro u kull m'għandek bżonn hija kaxxa bħal din illi jiena fuq ġewwa tfajtilha xi ħaġa. Li żgur ma tiswix 1 euro u bħalma jgħidu il-ftit mingħand il-ħafna jgħod f'dal-każ. It-tieni 1 euro għalli fiha dil-kaxxa. Ejja mirtax x'inhi mal. Ma jistax ngħidlek inti tittini 1 euro u jien intik taġġo fiha. Vera. Bidebtik. Ħossa tara. Le ma ħossi ma rridx. Żgur? Grazzi. Għadni kif fottejtek. Ma jem għax kont nistogħu, għadek għax-ċuċ. Int ma kontx is-sok. Le. X'inhu dak mela? Satara. Issa Sanorik. Ħanorikom it-tnej għalaw, sinjura ħatara. Għalaw. Xkont se tieħu b'1 euro. U f'kemm ilna ngħidu, sinjuri xilina għal 10 euro u fuqhom. U hekk korrejtkom kif tista' taqla l-flus mingħajr ma tonfoq xejn. Idea tajba ħafna. Kemm legali ma nafx irċevuta mhux tagħti. Jekk donazzjoni dolta tirċevuta, mhux huma tagħhom li. Postu ma nitrux fil-polemika, Imma qegħdin hawnhekk biex nitalmu xi ħaġa oħra fuq l-etikett ma' min? Mas-Sur Market. ċanna xooter kollu sew. All right, inti, Sur Market. Jiena Raymond Market nallem l-etikett, għandi daċċurket, dik il-fistil-ket, u ismaħħa il-mara Ivet kemm tħobbu, il-klarinet li ħen kollu d-doqqu. Allura xtajdu li ħej? Sewet nara karmat bil-mejda l-lum, Sur Market, se tallimna l-lum. Wasal iż-żmien illi l-dawk il-majjali hemm barra b'dabat nalmuhom jieklu pulejtu. Sewa. Mela, biex se nibdew. Is-sarvetta tiftaħa u tagħmilha fuq riġlejk hekk tajjeb, la tagħmilha fular, la tagħmilha pavalor tajjeb. All right, okay. Tagħmilha fuq saqajk bil-pulit, tajjeb? Tajjeb, Dimi, saqsini. Indaħlu l-plat, please. Thank you. Grazzi. La! Bilanċ ta' xej fil-plat ta' xtiġiġ biss. Ija ma dak kenna biex nuru n-nies aħna. Protein, fuq protein għedin. Mela, ejja ħana raw, mela, ġabu l-plat, jena nista' mal-ewwel nibda niekol. Għaliex? Għaliex? Għax qiegħed waħdi. Pero jekk ikun hemm ħafna iktar nies, tistenna illi jiġi servut kulħadd qabel ma tibda tiekol. Ija, ma ġieli jekk ma tiklux iksaħlek. X'mal-edukazzjoni, x'injoranza, sinjali li min qed iservi huwa paċoċċu. Għax inti paċoċċu mela trid isservi lil kulħadd bejn wieħed u ieħor fl-istess ħin. Qed tifhimni x'iktar ejja. Issa jekk eżempju ħanservu l-ilma. Ilma, għandna l-ilma. Mela l-ilma maħniex b'daqba taħna bl-ilma naqbu nservu lilna fosna, irridu nservu.
U anka, mux isservi l-mejda kollha minn postok, jew toqgħod tgħaddi l-fliexkun, isna tinsaqqu l-pjanti, isservi eżempju lil taħdek, u mbagħad isservi lilek innifsek. sew. U timlex it-tazza ta' fuq, tkunx annimale, Ora. tkunx bejma. Għaddi ma konx nafa li tista' servi li taħdek biss, l-oħrajn le. Politezza, fimni, naf li ma konx tafa, meta bdejt ngħid annimali u majjali, l-ewwel wieħed kont qed nirreferi għalik sur Thank you. Rajin naħseb li għallum għamilna bizzejja, x'taħseb? Kienet vera lezzjoni interessanti u jiena Raymond Marquette nallem l-etiket. Dik il-fistilket u dik il-mara. Ivet, tgħid kemm tħobbu il-klarinett. U hawnhekk fejn fuq in-net. Fuq il-one. Sorry, nselmilkom. U dak kien is-sur Marquette li għallimna ftit etikett. Ħana rawek ta' fiġdi. Xibda bit-te, jispiċċa bit-te u jkun mimli bit-ten. Tipo. Bravo, tipo!